Fl-istess ġurnata li Muscat kompla jwebbes rasu ma jmurx quddiem il-Parlament Ewropew minkejja ittra mibgħuta lilu personalment, Muscat ftaħar quddiem folla laburisti fl-imsida li huma jiddejjaqx mill-Unjoni Ewropea. Aħna ma niddejqux mill-Ewropa mhux problema. Aktar kmieni ċ-chairperson tal-Kumitat PANA fil-Parlament Ewropew Werner Langen bat ittra lil Muscat biex jitolbu jitla jiġed quddiem il-Parlament Ewropew dwar l-iskandlu tal-Panama u dwar l-iskandlu Grant u biex miegħu itella lil Keith Schembri. Din l-istedina ilha li saret madwar 5 ijiem u kif mistenni Muscat kien irrifjuta. Intant quddiem il-folla laburisti fl-imsida, Joseph Muscat kompla saħħaħ l-attak tiegħu fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li childcare ikun b'xejn għal kulħadd. Bil-Prim Ministru jattakka din il-proposta evidentament għax ma jridx illi jsir dan l-investiment fl-edukazzjoni u t-tfal. Li inti tgħid ħaddija lil kulħadd jien nerġa' ngħid barra l-ispejjeż għax Alla jbierek. Xejdulu kif naqbad bulli dan biex jikteb iċ-ċekkijiet bi flus ħadd ieħor. Aktar minn nofs id-diskors ta' Muscat kien immirat biss biex jattakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Bħas-soltu l-ebda kelma fuq kif iġġielet jew se jiġġielet il-korruzzjoni li tant ħakmet Kastilja. Mario Frendo għal Net News mill-Imsida.